Il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Roberta Bela għal kif meta mqabbel ma' pajjiżi oħra li bosta reġgħu marru għal lockdown f'Malta qed ngħixu n-normalità. Il-Prim Ministru spjega realtà xejn faċli li qed jgħixu dawn il-pajjiżi bħalissa bi ħwienet u ristoranti magħluqin u toroq kompletament vojta. Meta napprezzaw u nifhmu dawk ir-realtajiet, inkunu verament nistgħu napprezzaw kemm qegħdin tajjeb f'pajjiżna. Dawn huma realtajiet li ma jista' jmerjhom ħadd, ħarsu lejn Franza, ħarsu lejn l-Awstrija. Araw x'qed jiġri. Lockdowns kullum kien magħluq. U aħna f'pajjiżna b'numru ta' restrizzjonijiet, anke hawnhekk qegħdin b'restrizzjonijiet. Hemm l-ilbis tal-maskla, hemm id-distanza soċjali. Imma relattivament ikkumparat ma' pajjiżi oħra qegħdin ngħixu f'normalità. Il-Prim Ministru saħaq li minkejja l-effetti li ġabet magħha l-pandemija, Gvern Laburista xorta baqa' jaħseb fin-nies. F'nofs pandemija, wara budget fej qassamna u qassamna u qassamna, wara pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika fej qassamna 900 miljun oħra, iktar mill qassamna, investejna. U x'għamilna dil-ġimgħa? Batna ċekkijiet f'ammont ta' 11 miljun euro biex nindirizzaw inġustizzji tal-passat. Il-Prim Ministru saħaq li dan huwa gvern li jrid ikompli jkabbar l-ekonomija bla ma jdaħħal taxxi ġodda, gvern li jgħin li żgħir jitla' l fuq. In-nies qed jarfu li dal-gvern jifraħ bis-suċċess tagħhom. U min m'għamilx dak is-suċċess għax ma jistax, dawk il-faxix soċjali tisfel fis-soċjetà tagħna, irridu ninċentivawh biex jitla' l fuq. Ma tagħmilix dik billi tdaħħal lejra, tagħmilha dik billi tkun sensittiv. Dr. Bela nnota kif Malta u Fawdex xahar wara xahar qed jonqos il-qatt u grazzi għal pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika kuljum 8 persuni qiegħda sabu xogħol. B'tonta tama l-futur il-Prim Ministru qal li kull ġurnata li tgħaddi qed qarreb għaż-żmien meta jkollna vaċċin kontra l-COVID-19. Qed naraw il-prospetti dwar vaċċin kemm huma sbieħ. Kemm nieħu pjaċir li dan il-mument dejjem qiegħed joqrob. U għalhekk f'dal perjodu qasir illi fadal sa dik id-data li f'pajjiżna jkollna dożi ta' vaċċin li bihom nistgħu nlaqmu lill-popolazzjoni tagħna, ejja ħalli nibqgħu solidali flimkien, nibqgħu kumpatti flimkien. Intant indirizzat din l-attività politika Dr. Marja Brown, iċ-chairperson tal-Forum tal-Mittideja tal-Partit Laburista li qed jaħdem biex is-soċjetà timxi l quddiem. Hija saħqet kif il-Partit Laburista huwa kommess li jaħdem favur l-inklusività u fil-mezzena tiegħu ipprattika l-vulnerabilità kostruttiva.